Il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija fetaħ kawża tal-libel wara li ħassu mal-afamat mis-sit elettroniku Lavin Malta. Permezz tal-ġurnalista Tim Diakono, Lavin Malta pubblikat sensiela ta' allegazzjonijiet infondati u malizzjużi fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni li waslu biex jinfetaħ il-libel. Fl-artiklu ta' Tim Diakono saru allegazzjonijiet moħbija wara sorsi anonimi u bekk il-kap tal-Oppożizzjoni ma kellu l-ebda triq oħra għajr li jirrikorri għal qrati sabiex inaddaf ismu minn dawn l-allegazzjonijiet infondati u malizzjużi. Is-sit elettroniku Lavin Malta li jattakka lil Adrian Dalija tul dawn l-aħħar xhur u saħansitra bassru li matul din is-sena l-kap nazzjonalista se jkollu jirreżenja waqt li Adrian Dalija bħala persuna pubblika dejjem laqa l-kritika fil-konfront tiegħu ma jistax iħalli lil min iħammeġ ir-reputazzjoni tiegħu tal-Partit Nazzjonalista li huwa imexxi. L-Avukat Vincent Gallia qed jidher għal kap nazzjonalista Adrian Dalija.